Vitorin Gallia kienet meta konna nġibuha ż-żurriq, kienet tgħid li ħass inti mitlufa hawnhekk, mhux qed niftaħar jew xi ħaġa. Tgħid mitlufa hawnhekk, rrid noħorġok minn hawnhekk. Qalt li għandi sketch, qalt li ħammor kienu jagħmlu ħafna coffee mornings u daw, qalt li hija ħadd tiġi nagħmlu. L-ewwel darba li morna, konna se ħażabbar. Mit-tifel ta' xi ħadd, ta' xi ħadd tal-kumitat, ħasret. It-tieni darba, morna ħammorru, mhux il-qawra, San Pawlu l-Baħar, tal-Boċċi. U jibqa' jtissem. xi sħaba, issa ngħidilek, xi sħaba tiela Vitorin, għattilha Marja Madoffi vera tiela. Sakemm wasal u dulluv. Il-pizz tal-Boċċi tistgħu mmorru nomu, kif biżna hemmhekk. Tnej tħassret, it-tielet waħda morna li għax kontu mor għal-Vitorin Gallia, ħal-Balzan. Din qed ħallet ġal karozza, ejja ġo. Vitorin tajt minn ġol gallerija, ejja, itla, kelli nitla. Jien tlajt int kun diġà qiegħed hemm. Jiena kont qiegħed hemm u di għaltilha u di ġed, għaltilha ċafetta fejn tal-karozza. ċafetta tal-karozza. Daħħa morru nagħmlu l-isketch U t-tifel, meta u meta tnajdilha għattil għandek xi furketta, di biex mell-ħbija ħarġet bil-dik il-furketta m'dawk il-kbar li jkunu waħdin ma' għatli d-tajba, ċemplet hemmhekk il-ħażabbarat tal-kumitat tal-baqra jew x'kienu jagħmlu hemmhekk. U ġew għalina u ħaduna mbagħad insomma morna għal ċavetta l-ister.